nistennik wara l-bib nistennik għax issa waqgħet tlamu waħdi f'din id-dar qed nibża u mhux ftit nistennik u waqt li nistennik insaħħan li kell waħdi imma l-lejla donnu m'għandix aptit intajjar in-nas illum jirnexxieli żgur nibqa' imqajma nippassiġġa fil-kurutur forsi tintabaħ lil-logħob u t-television mhumiex sostitut għalik għalhekk nistennik intajjar in-nas illum jirnexxieli żgur ċassajt lejn dar-ruġġ nistenna l-minuti għaddur forsi x'intiġi tannaqni u jekk għadek tħobbni nixtieq nistaqsik għalhekk nistennik wara l-bib nistennik ħallitejni f'din is-somma u tara din il-kelma spellejtix ħażin nistennik u għadni nistennik għax l-iskola qabdu miegħi niftaħ qalbi miegħek nixtieq jekk għandek ħin intajjar in-nas illum jirnexxieli żgur nibqa' imqajma nippassiġġa fil-kurutur forsi tintabaħ lil-logħob u t-television mhumiex sostitut għalik għalhekk nistennik intajjar in-nas illum jirnexxieli żgur senti bil-ferħ x'in smajt iċċabet tad-dur nistennik jien għadni nistennik aħfirli ma rridx nirrabjak jibqajt imqajma ħabba